Arana mulija ġodarek miċpura, berikna u settaqna bil-ġita smewit, semana missina il-kelma ta' mħabtek, għajixna bħala ħwa għal-bwata fil-kwit. Isem tal-Missieru, tal-Ibnu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Sellmu lil ħutna kollha, komunità parrokjali tagħna ta' taxbix kif ukoll lil dawk kollha li qegħdin isegwuna permezz tal-Facebook. Segwu din l-Ewkaristija llum il-Ħadd jum il-Mulej. Lum il-Knisja qiegħda tiċċelebra l-ugħ tal-Mulej Ġesu fis-sema. Lum hija il-festa tal-Ġenna. Fu din il-Qudiesa għar-Ruħ Alfred Aquilina, Giovanna u Nikola Aquilina u Mary u Joseph Vella. Nisqal l-Alla li jista' kollox u lilkom uti jiena ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt mill-jiedi. Jagħtijaj l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob mill-Imħazza Marija dejjem Verġni lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom uti biex titolbu għalija lill-Mulej għall-Alla tagħna. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietina u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Infaħru lill-Alla flimkien. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewriet. U paċi fl-art il-bnedmin tal-rida tajba. Infaħruk, immerkuk, nadurawk, nadunċieħ. Irroddu l-ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Inti li tneħħi l-bit tad-dinja ħenna lina. Inti li tneħħi l-bit tad-dinja il-qattal tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek Qaddiż, inti waħdek Mulej, inti waħdek fl-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel li ferħ Qaddiż inroddulek ħajr għax Kristu ibnet bitluħ tiegħu fis-sema imexxina bla qiegħda l quddiem fit-triq tagħna lejk u jimlina bit-tama li aħna l-ġisem tiegħu qed naslu wkoll għal dik il-glorja li fiha daħalu r-ras tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. L-ewwel rakkont tiegħi, Teofalu, tkellim fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem, minn mindu beda sal-jum li fih kien meħud fis-sema. Wara li permezz tal-Ispiritu Santu tal-ordnijiet tiegħu lill-Apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu derilhom u tom ħafna provi li hu ħaj. F'40 jum rawh kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ tas-saltna tal-Alla. Meta kien għadu magħhom ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm, imma joqogħdu jistennew sa ma sseħħ il-wegħda tal-Missier li fuqha qalilhom smajtu x'kont qedtilkom, Ġwanni għammed bl-ilma, immintom fi ftit jiem oħra titgħamdu bl-Ispiritu Santu. Kif kien flimkien staqsewh, Mulej, u dan iż-żmien li fih intsett terġa' twaqqaf is-saltna ta' Iżrael? U weġibhom, mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu il-waqt u żmien il-Missier għażel bis-seta tiegħu. Imma meta jiġi fuqkom l-Ispiritu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu x-xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija kollha u s-Samarija
u satru fl-art. Wara li qal dan, huma u jersqu leh, kien maħut il-fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom. Waqt li kienu bajnejhom fis-sema jħarsu lejh sejjer, daqqa waħda deru ħdejhom żewġ irġiel libsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galilija, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien maħut minn magħkom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Il-kelma tal-mulej. Assam responsorjali ngħidu flimkien: Tela Alla bajjat ta' ferħ. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Popli kollha ċabċbu jdejkom, għajtu b'leħen ta' ferħ lil Alla, għax il-mulej l-għolju tal-biża' sultan kbir fuq l-art kollha. Flimkien: Tela Alla bajjat ta' ferħ. Tela Alla bajjat ta' ferħ. Il-mulej bid-daqq ta' trombi. Għannu lill-Alla għannu lis-sultan tagħna għannu. Ngħidu flimkien: Tela Alla bajjat ta' ferħ. Għax Alla is-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa, is-saltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Flimkien: Tela Alla bajjat ta' ferħ. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Uti. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-Missier tal-Glorja, jagħtikom spiritu ta' għerf u rivelazzjoni biex tarfu sewwa. U jdawlilkom l-għajnien ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom, x'inhu l-għana tal-glorja tal-wirt li tagħkom taqsmu mal-qaddisin. Tarfu x'inhu l-kobor blaqis tas-seta tiegħu fina li hemm minna, skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu li ħaddem fi Kristu meta qajmu mill-imwiet u qiegħdu fil-leminija tiegħu fis-smewwiet, il-fuq minn kull salbna u seta, minn kull qawwa u ħakma, il-fuq minn kull isem li jissemma, mhux biss żmien tissa imma wkoll għalli ġej. Iva, qiegħed kollox taħt riġlejh u għamlu ras fuq il-Knisja kollha li hi ġismu, il-milja ta' dak li jimla kollox f'kollox. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Morru, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha jgħid il-mulej, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Dak iż-żmien il-11 id-dixxiplu telqu lejn il-Galileja u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif raħ, jixtaħtu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom: Lili ngħatat kull seta fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu dixxipli lill-ġnus kollha u għamluhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. U għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U wara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Il-kelma tal-mulej. U qegħdin niċċelebraw din is-solennità ta' tluħ tal-mulej Ġesu fis-sema. U x'inhu s-sinifikat profond tal-kelma li tatna l-Knisja llum? Ġesu li jirritorna għalant il-Missier. Xi jfisser? Jindika illi d-destin ħari tal-ħajja tagħna u l-istorja umana
jisbukkaw l-eternità. Alla nnifsu. Għaliex id-destin tagħna huwa hu u mhux it-trab. Il-ħajja umana u l-istorja umana jispiċċaw fih għax hu ħalaqna lih. Aħna maħluqin għas-sema. Ġesu fl-aħħar ikla l-apostli qalilhom sejjer inħejjilkom post. Dan huwa messaġġ ta' tama, messaġġ ta' dawl. Mulej Ġesu ħejjilna post ħdejh. U aħna mexjin lejn din it-tama, lejn dan id-dawl, lejn din is-saltna tad-dawl. Għaliex huwa hu s-sid tal-istorja. Ġesu fina il-ħażen ma jista' jagħmlilna xejn. Għaliex Ġesu huwa dak illi rebaħ, huwa s-Salvatur, huwa r-Re tar-rejiet, huwa r-Re tas-soċjetà u tad-dinja. U Ġesu qed iħabbar ir-rebħa tiegħu fuq il-ħażen, fuq id-dnub u x-xitan. U Ġesu qiegħed magħna għal dejjem. Qiegħed magħna għal dejjem fl-Apostli, fil-Knisja u jaħdem permezz tagħhom. U din hija preżenza vera, profonda. Ġesu jkompli jgħix u jifdil il-bniedem. Ġesu qalilhom morru fid-dinja kollha u xandru l-bxara t-tajba u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Preżenza misterjuża fil-Knisja. Ġesu ħaj fina u llum Ġesu imur għand il-Missier. Għalhekk qed illum hija l-festa tal-ġenna. Mhux li noqogħdu nħarsu l-fuq u naraw sejjer, imma li aħna nkunu xhieda u nkomplu l-missjoni tiegħu li hu fdalna f'idejna. U għalhekk aħna lkoll irridu nkunu ir-riġlejn ta' Ġesu. Aħna rridu nkunu il-fom ta' Ġesu. Permezz tiegħu Ġesu, permezz tagħna, Ġesu llum qed ikompli jwassal l-aħbar it-tajba lill-bniedem. Jien nista' nimla tassew il-qalb ta' kull bniedem u kull bniedem iħoss il-ferħ, il-paċi u l-imħabba li Ġesu jagħtina. U Ġesu jibqa' wkoll sinjal ta' kontradizzjoni. Jkun hemm min jemmen fija u jkun hemm min ma jemmenx. U l-bniedem quddiem il-kelma ta' Ġesu irid jieħu deċiżjoni. Quddiem il-verità ta' Ġesu irid jieħu deċiżjoni jekk jaċċettax il-kelma tiegħu jew le. Ġesu qiegħed magħna. Ġesu qiegħed kontinwament jieħu ħsiebna. Hu s-Salvatur tad-dinja. Hu li għandu kollox taħt rijlejh. U n-Nisrani, kull Nisrani, rid jagħmel li Ġesu jidher fid-dinja. Aħna lkoll rridu nkunu xhieda ta' dan Ġesu, tat-tjubija ta' Ġesu lejn l-umanità. Għaliex aħna m'aħniex mixjin wara xi ħadd li falla. M'aħna mixjin wara xi ħadd li ħareġ rebbieħ. U n-Nisran li ikun xhieda mhux biss ta' Ġesu l-imsallab, imma jrid ikun xhieda wkoll ta' Ġesu imqajjem mill-mewt. Ġesu qalilna frażi sabiħa fl-aħħar tal-Vanġelu: jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Aħna lkoll qegħdin fil-vjaġġ tal-ħajja u f'dan il-vjaġġ tal-ħajja ngħaddu minn mumenti sbieħ ta' fett, ta' sodisfazzjon, ta' kuraġġ li tkompli timxi, ma wkoll ngħaddu minn mumenti ta' toħol, ta' uġigħ, ta' tbatija, ta' salib, ta' mart, ta' mewt.
dawn ħafna drabi jajjuna. Mal-kelma ta' Ġesu qiegħda hemm. Jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Ġesu qiegħed jassigurana li aħna m'aħniex waħedna imma li hu mixi magħna f'kull mument tal-ħajja tagħna. Anki jekk forsi niddubitaw kif għamlu l-istess apostli, xi wħud emmnu u xi wħud iddubitaw. Ma Ġesu xorta waħda meta jara l-umanità tagħna, id-djufija tagħna u ma jibdilx il-proġetti tiegħu lejna, ma jibqa' dejjem mixi magħna biex lilna l-koll jagħtina u joħodna f'qalilna hu fil-merat ta' dejjem. Tolbuk mulej Ġesu sabiex tibqa' magħna, tħallinix waħedna, l-koll għandna bżonnok, fuqek inqegħdu nafdaw lil nfusna u ħajjitna. Nagħmlu issa flimkien l-isqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu li beru ħaddini tajba. Imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u qiegħed salva kollox. Niżel ismewwiet għalina l-qurbin u għall-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u salva bniedem. Salvu ħalina, għadda ta' Ponzju Pilatu, mietu nifnu. It-tielet jum għamlu bejn il-wiet skont it-twabbanza. U talassem u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq bil-ħajjin u l-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix xejn. U fl-Ispiritu Santu u lejn li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben juma weġġet flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem b'fom mill-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, Kattolika, Apostolika nistqarma b'dija waħda għall-maħfra tad-dubbiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja għażmien il-ġej. Llum il-mulej tal-sema u għad fuq il-lemin tal-Missier. Leħ ġibet qlub il-bnedmin kollha u mlihom ferħ kbir. Nitolbu flimkien u ngħidu Sultan Glorjuż isma'na. Sultan Glorjuż isma'na. Sultan Glorjuż qabel tlajt is-sema inti bagħat l-apostli fid-dinja għal x'għandu l-bxara tajba. Iqaf mal-Knisja tiegħek jew tħabba l-Evanġelju lid-dinja kollha. Nitolbu. Sultan Glorjuż isma'na. Mulej inti rid l-apostli tiegħek jgħallmu l-ġnus kollha l-liġi tiegħek. Dawwar il-fehma tas-setanin tal-art li kull ma jagħmluh għal ġid tal-bnedmin kollha. Nitolbu. Sultan Glorjuż isma'na. Mulej Ġesu inti tlajt fis-sema rebbieħ fuq il-mewt b'ġnub. Kellha fis-sema miegħek lil ħutna il-mejtin kollha. Nitolbu. Sultan Glorjuż isma'na. Mulej Ġesu inti tridna nkunu xhieda tiegħek quddiem id-dinja. Qawwina bl-Ispiritu Qaddis tiegħek ħalli nagħmlu użu tajjeb mill-mezzi ta' żminijietna biex inwasslu ma' kullu mkien il-bxara tiegħek ta' mħabba u taħnina. Nitolbu. Sultan Glorjuż isma'na. Mulej Ġesu il-Benalla l-ħajb jgħid kull ma jista' ixekkel il-fidi tagħna u għamel nagħmlu użu tajjeb minn kull ħaġa li bija nistgħu nsaħħuha u nxandruha fost il-bnedmin kollha ta' rieda tajba inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Missier twajjeb, Missier twajjeb, int mulej li tista' kollox, Missier twajjeb, lilek nofru l-għatjiet tagħna waqt li f'qalbna ntu kull ġie, Missier twajjeb,
Spiritum Attis, litatina donitiac, Spiritum Attis, birek donitana bishkinachbu mil missil, Spiritum Attis, Spiritum Attis. Jitolbu ħudi biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqamu lejn idejn is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jilqamu lejn jittalbu l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għall-qiegħa li qegħdin nagħmluh fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħukom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien nirroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax il-mulej Ġesu is-Sultan tal-Glorja rebbieħ fuq il-mewt u l-dnub illum fost l-aġeb tal-anġli tela fl-ogħla ta' smewiet. Bħala l-medjatur bejn Alla u l-bniedem li mħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċiti. U tela mhux biex jitbiegħed mill-ċokontan, iżda biex aħna l-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll qed immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk dan il-feħ tal-għid imxerred ma' kullu mkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jiżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewiet, imbierek mill-ġid, fis-sem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej it-tilgħin ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal-id-dixxikli tiegħu qal. Ħudu u kullu bil-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li tlaħ il-kalċi reġa' radd il-ħajr, qal id-dixxikli tiegħu qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom huwa l-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu tal-ħobs u nixorbu tal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra li xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naħduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fil-imħabba. Flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddija tiegħek Alfred, Nicole, Giovanna, Mary u Joseph li inti jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din il-ħajja. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirs tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija mal-Apostli ma' San Ġwan tas-Salib u mal-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Fiduċja fil-Missier tagħna tas-sema li jagħtina dak li aħna nitolbuh ejjew minn qalbna ntennu t-talba li għallimna ibnu Ġesu. Missier Tagħna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi salvata. Ikkun it-tridiet li fis-sema hekk fl-ard. Obsna ta' kuljum, Għatina llum, aħfirna dnubina bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nintamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek li jassaltna il-qawwa u l-glorja għal-dejjem. U lej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek. Nħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn tnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Hija ukoll. Għatu din il-paċi lil xulxin. Il-paċi magħkom ilkoll. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi n-nubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix biex tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġesu, Ġesu, flimkien inġabru ngħidu it-talba għad qalbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek.
ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u niqpa' nħobbok għal dejjem. Amen. Għadu mal-Papa u ngħidu din it-talba flimkien. Missier Etern li tista' kollox, il-kien tagħna f'kull periklu. Lejk aħna nduru meta nkunu mħabbtin u mtaqlin, għax inti sserrana. Fidi nitolbuk biex tħares b'kompassjoni fuq dawk mill-quta. Agħti Missier Etern lill-mejtin u l-faraġ lill-imnikta. Ejja il-morda, serraħ fil-qalb il-moribondi. Ta' saħħa għal ħaddiema tal-kura tas-saħħa u erf għal mexxejja tagħna. Għatina nitolbuk il-kuraġġ li nilħqu lil dawk kollha fil-bżonn imħabba. Sabiex flimkien inkunu nistgħu nagħtu glorja lill-isem qaddis tiegħek. Amen. Selmu flimkien lil Marija billi ngħidula Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija mill-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġisu. Qaddisa Marija Malla, itlaba lilna mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox għalkemm għadna fuq din l-art inti tagħtina f'idejna l-ħwejjeġ tas-sema, għamel li l-poplu Nisrani jinġibed b'xewqa ħaddisa għas-sema fejn diġà tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Amen. U lejn magħkom. Miegħek ukoll. Berikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Mmorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-ħlawa ta' Miju, Amtana Marija, o kemm idobleju dak ismek sabiħ, kemm toħroġ qawwija dil-kelma minn qalbna fit-tama li talbna. Jagħtik l-paċi, tlaxqa tas-sema, ix-xemx tal-ħolqien,